450,794. Daqshekk kellna vetturi liċenzjati fuq it-toroq tagħna sa tmiem ta' Ġunju u minn dan l-ammont 73.8% kienu karozzi tal-passiġġieri, 14.3% kienu vetturi kummerċjali jew agrikoli u 11.3% kienu muturi jew roti mejjunin b'enerġija elettrika, scooters li jaħdmu bl-elettriku u moturi berbaroti. Ix-xarabank sul minibuses jammontaw lanqas minn 1%. F'dan il-perjodu 7,917 il-vettura nataw liċenzja ġdida u l-maġġoranza tagħhom 59.8% kienu karozzi tal-passiġġieri, warahom ġew il-muturi jew ir-roti mejjunin b'enerġija elettrika. Il-vetturi ġodda li nataw liċenzja ġdida laħqu l-4,654 waqt il-vetturi second hand li nataw liċenzja ġdida kienu jgħoddu 3,272. Tul it-tieni kwarta l-2025 kien hemm 9,366 vettura li tneħħequ mit-triq minħabba xi restrizzjonijiet, bil-maġġoranza tagħhom 39.4% ikunu garaxxjati, 29.6% kienu mibjuwaj mill-ġdid u 29% kienu skrappjati. L-istess ċifri juru li kien hemm medja ta' 87 vettura li nataw liċenzja ġdida kuljum fit-tieni kwart tas-sena. Skont l-istqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika sal-aħħar ta' Ġunju, 58.1% tal-istok ta' vetturi bil-liċenzja kienu jaħdmu b'magni tal-petrol. Il-vetturi li jaħdmu b'magni tad-diesel kienu jammontaw għal 155,846. Dan fil-waqt il-vetturi oħra li jaħdmu b'magni tal-elettriku plug-in hybrid kienu jammontaw għal 4.3% tal-istok kollu u kienu jgħoddu 19,493.